Kif il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se jkun li jmur jiltaqa' man-nies u mhux in-nies imorru għandu, is-Sibt wara nofsinhar fl-ewwel żjara tiegħu bħala Prim Ministru qabad il-lanċa ta' Kemmuna biex jiltaqa' ma' tliet residenti ta' din il-Gżira. Kien il-Prim Ministru Abela innifsu li bejn sema u l-maħa t-tmun tal-lanċa fidejh lejn Kemmuna. Fid-dar xkejkna li fejn joqogħdu it-tliet residenti daw qasmu miegħu l-esperjenza tagħhom ta' aktar minn 70 sena fuq din il-Gżira. Minn hemmhekk il-Prim Ministru żar għawdex bl-ewwel lokalità tkun ix-Xewkija. Hemmhekk numru sabiħ ta' persuni laqgħuh quddiem iċ-Ċentru Laburista. Il-Kumitat Laburista tax-Xewkija wiegħed il-lejaltà assoluta lejn il-Prim Ministru. Wara kien hemm is-xara fejn il-Prim Ministru intlaqa' minn persuni quddiem iċ-Ċentru Laburista biswit Pjazza l-Vittorja. Mument ħelu kien xin il-Prim Ministru Abela iffirma fuq ktieb ta' anzjan li fuqu hemm il-firem kollha ta' kull mexxej tal-Partit Laburista. L-aħħar waqfa kienet fil-lokalità tal-qala fejn hemmhekk ukoll sab diversi nies jistennewh huwa ringrazzjahom tal-laqgħa tagħhom u għedhom illi se jibqa' qrib tagħhom. Fi-stqarrija il-Partit Laburista nnota li l-Prim Ministru Abela Qed Iwettaq Il-Bidla li wiegħed. Huwa l-ewwel Prim Ministru illi propona sistema miftuħa u trasparenti ta' kif jinħatar kummissarju tal-Pulizija. Sistema li taħdem u mhux waħda illi tant hemm dubji dwarha illi l-istess Partit Nazzjonalista li jipproponija biddilha 3 darbiet. Ir-riforma proposta mill-Gvern il-Prim Ministru bdiha b'mod immedjat wara li aċċetta r-riżenja tal-Kummissarju Lawrence Kutajjar. Il-Gvern jagħmel il-bidliet meħtieġa iżda mhux b'vendikazzjonijiet. Għalhekk juża l-ħiliet ta' diversi persuni fejn l-aħjar jistgħu jagħtu il-kontribut tagħhom. Tem jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.